Tal-kummenti li għamilt jien dwar il-ġudikatura kienet biskuża ta' Joseph Muscat biex ineħħini. Muscat ma kienx onest. L-ex-deputy leader laburista Angelo Farrugia għal dan fl-intervista li saritlu l-ħadd li għadda mis-Sunday Times, intervista li matula qal illi Muscat għamillu assassinju politiku fi kliemu bħal dak il-ħabib li sejjaħlek u jtik 6 tiri kisa ħubiret. Ġifieri taħseb li kienet skuża tal-korra? Jien naħseb li skuża u allura tfisser li ma kienx onest biex jgħid il-verità miegħi, vendikazzjoni politika. Dikjarazzjoni mill-aktar ċara dwar il-kwalitajiet tal-mexxej laburista mingħand il-persuna illi sa xahar nofsilu kien in-numru 2 tiegħu, wieħed mill-ogħla uffiċjali tal-Labor u wieħed mill-aktar persuni fdati minn Muscat u li spiċċa mqaċċet il-barra minnu. Fl-intervista tal-ħadd Farrugia mill-aktar dikjarazzjonijiet b'saħħithom fost l-oħrajn meta reġa' fakkar b'mod mill-aktar ċar illi tilef il-fiduċja kollha f'Muscat. La darba jiena tlift il-fiduċja fil-konfront ta' Joseph Muscat, fid-deċiżjoni irrazzjonali li ħa fil-konfront tiegħi. Angelo Farrugia jgħid ukoll li r-raġuni għalfejn ma jinogħġobx mal-mexxej laburista tista' tkun il-fatt li Muscat huwa tal-klikka ta' Alfred Sant. Naħseb illi jista' jkun hemm raġunijiet fejn kien jappartjeni anke mal-grupp ta' dak iż-żmien tal-Alfred Sant. Waqt li jtenni illi taħt Muscat il-Malta Labour Party qed jitlef il-valuri tiegħu. Il-partit naħseb illi jista' jkollu kriżi ta' kontinwazzjoni f'dal-valuri. U ma dan l-argument jaqgħat l-aktar dikjarazzjoni ċara li jagħmel fil-konfront ta' Muscat u Labour dik li hemm kuntratturi kbar viċin il-finanzjament tal-Malta Labour Party. Inti taħseb li l-Partit Laburista sar close wis mal-kontratturi? Jiena ngħid illi kontratturi illi jiena naf mhux għax qegħdin viċin tiegħi ma naf bihom huma viċin iva tal-Partit Laburista. Naf li hemm ċertu nies li jista' jkunu viċin ta' ċertu nies fil-Partit Laburista illi huwa mdaħlin fil-finanzjament. Kontratturi kbar. Kontratturi kbar. Dawet joqorbu lejn il-Partit Laburista. Hemm ħafna iva minn dat-titta nies li qegħdin viċin tal-Partit Laburista. Neil Camilleri, Net News.